Kif tikkontrolla r-rabja fit-tfal bl-awtiżmu. It-tifel qiegħed fil-kamra tiegħu jilgħab bil-blocks. Ommu tidħol fil-kamra. Buddy, sar il-ħin biex imorru sant in-nanna. It-tifel qed jilgħab fil-kamra tiegħu, jitfixkel u jinkisirlu l-kastell li kien qiegħed jibni bil-blocks. Jibda jirrabja u jsabbat idu mal-mejda. Buddy jidher irrabjat. X'nista' nagħmel biex ngħinu jikkalma? Tajt nibda ngħajjat miegħu? Aħjar le għax iktar jirrabja. Aħjar jekk inżomm il-kalma jiena wkoll. Tajt ngħidlu li qegħdin tard u naqbad u nerfgħu u ndaħlu jien ġol-karozza. Laqqas din idea tajba. Tajt noħroġ barra mill-kamra u ħalli waħdu. Aħjar le ma jmurx iweġġa'. X'nista' nagħmel biex ngħinu jikkalma? Qed narak irrabjat. Għandek ħuġbejk imtella, ħalqek mafus, qed tieħu n-nifsiet f'salt u għandek idejk f'pon. Huwa okej li tirrabja meta xi ħaġa tiġik ħażin. Iżda għandna nibqgħu sejf u nimxu mar-regoli biex nagħmlu l-affarijiet aħjar. Mela naraw x'nistgħu nagħmlu biex ngħinuk tikkalma. L-omm turih il-visual schedule bl-istampi u tajt. L-ewwel irridek tieħu 3 nifsijiet twal. Għamel kif qed nagħmel jien. U nifsijiet bil-mod. Bravu Buddy, hekk irridek. Issa ftaħ idejk. Proset. Żomm idejk fuq il-mejda jew ma' ġembek. Bravu Buddy. Issa jonqos ħaġa waħda, għajt jiena kalm u għandi bżonn għajnuna. Jiena kalm u għandi bżonn għajnuna. Issa jgħidli għalfejn kont irrabjat. It-tifel jgħid lill-omm ir-raġuni għalfejn kien irrabjat. Jirrakkonta li kien irrabjat għax inkisirlu l-kastell li kien ilu jibni bil-blocks. Issa li kkalma, it-tifel jerġa' jipprova jibni l-kastell u jirnexxielu. Kemm jiena gburija bik. Kien diffiċli ħafna biex tibni l-kastell, iżda bl-għajnuna rnexxielek iżomm kalm u li waslek biex tibni l-kastell kif xtaqt int. Mela nerġgħu nipprattikaw modi differenti kif tista' tikkalma meta tkun irrabjat. Importanti li dawn l-istrateġiji tipprattikhom għall-ewwel darba ma' tfal meta jkunu kalmi u mhux meta jkunu rrabjati. B'hekk meta jkunu rrabjati jkunu jafu x'għandhom jagħmlu. Mela ħu 3 nifsijiet twal. Iftaħ idejk, żomm idejk fuq il-mejda jew ma' ġembek. Issa għid jiena kalm u għandi bżonn għajnuna. Ħanerġa' nirrepeti. Ħu 3 nifsijiet twal. Iftaħ idejk, żomm idejk fuq il-mejda jew ma' ġembek. Issa għid jiena kalm u għandi bżonn għajnuna. Okej, sar ħin biex immorru Buddy, sant in-nanna. Grazzi ma.